Għadu jaqad bejn Sema u Wilma l-bastiment Ġermaniż Alan Kurdi li għandu aktar minn 60 immigranti regolari abbord wara li dawn ġew salvati l-ġimgħa li għaddiet. Dan ifisser li għal darb'oħra dawn il-persuni reġgħu għaddew lejl ieħor f'nofsa baħar il-barra mill-kosta Maltija. Dan id-dewmien jidher li qed iwassal ukoll għal skarsezza fir-riżorsi mill-membri tal-ekwipaġġ abbord qed jgħidu li l-ilma u l-ikel issa skarsaw sew. L-ekwipaġġ qed jinsisti li l-bastiment għandu jitressaq eqreb lejn Malta biex jingħataw il-provvisti meħtieġa għal dawk abbord. Madankollu, s'issa jiddomina l-skiet tal-awtoritajiet Maltin fosthom tal-Prim Ministru Joseph Muscat li quddiem kriżi umanitarja oħra reġa' ma qal xejn. Minnaħa l-oħra l-Gvern Taljan diġà ddikjara ċaru tont li ma jħossx li għandu jaċċetta lil Alan Kurdi jiddaħħal mal-kosta Taljana. Dan jidher li wassal għal nuqqas ieħor taqbil bejn Malta u l-Italja dwar min se jkun qed jirċievi lil dawn l-immigranti irregolari. Il-kap tal-bastiment Jan Ribek ikkonferma li l-ebda wieħed miż-żewġ pajjiżi ma jidher li għadu aċċetta li jilqa' lil dawk abbord. Madankollu matul il-ġurnata ta' tlieta, il-Forzi Armati ta' Malta evakwaw lil waħda mill-immigranti abbord il-bastiment. Dan wara li l-awtoritajiet Maltin kienu informati li l-mara kienet teħtieġ attenzjoni medika urġenti. Fil-fatt inġiebet lejn pajjiżna abbord id-dajsa Melita 1 u tieħdet lejn l-isptar Mater Dei.